Id-dikjarazzjonijiet tal-President tal-Union Maltija tal-Infermieri u l-Qwiebel l-MUMN, Paolo Paċ, dwar xi sospensjoni ta' operazzjonijiet fil-Cat Suite tal-Isptar Mater Dei biex it-tobba jieħdu l-lif tagħhom kif irrapportat minn Newsbook ġew mgidbin b'mod ċar kemm mid-Direttorat Mediku u l-Ministru għas-Saħħa ġewwa Tjana Bella nnifsu kif ukoll minn konsulenta fl-istess taqsima. Kontra dak li qalet l-MUMN, id-Direttorat Mediku tenna li matul il-perjodu festiv kollu, is-Servizzi Nazzjonali tal-Kardjoloġija baqgħu għaddejjin bla ebda interruzzjoni, tant li saru 58 proċedura ta' emerġenza u 29 oħrajn elettivi. Ingħad li dan hu kważi d-doppju tal-ammont fl-istess perjodu sena qabel. Dan waħdu jixed li l-allegazzjonijiet sparati bl-addoċ mill-MUMN huma infondati u qarrieqa. Fl-aħħar jiem, il-qorti qablet mal-Gvern li l-ebda direttivi trade unionistiċi ma jistgħu jpoġġu s-saħħa tal-pazjent f'riski serji, kif kienet dik ordnata mill-MUMN ix-xahar li għadda. Sussegwentement, il-Ministeru għas-Saħħa fetaħ kawża li għadha għaddejja fejn talab lill-qorti tiddikjara li b'mod ċar l-illegalità ta' tali azzjonijiet. L-intenzjonijiet tal-Gvern f'dan ir-rigward spjegahom ukoll il-Ministru għas-Saħħa li f'kitba fuq il-medja soċjali reġgħetenna li s-saħħa u s-sigurtà taċ-ċittadini Maltin u Għawċin tibqa' prijorità nazzjonali, kif anke ddikjarat l-ewwel il-qorti. Sa dan it-tant, fi stqarrija id-Direttorat Mediku rribatta l-aħħar allegazzjonijiet tal-MUMN fejn spjegaw ukoll li f'ċerti ġranet bħal lejlet il-miliet u lejlet l-ewwel tas-sena huma pazjenti infushom li jażlu li jipostponu l-proċeduri mhux urġenti tagħhom għal raġunijiet personali jew familjari. Deċiżjoni li tittieħed wara spjegazzjoni ċara tar-riski mill-ispeċjalisti. Ingħad li dan hu fatt magħruf fil-qasam mediku u mhux riżultat ta' xi direttivi amministrattivi jew lif ta' tobba. Dan kollu konfermatu wkoll waħda mill-konsulenti fl-istess taqsima tal-kardjoloġija Caroline Jane Magri li f'messaġġ imqanqal fuq il-medja soċjali spjegat li d-dikjarazzjonijiet minn Paolo Paċ huma biss gidba abissali. Magri li ilha 15-il sena taħdem fil-Cat Lab iddikjarat li kienet imweġġa sew b'dak li ntqal minn min suppost jafferma aħjar tant li ħasset li ma setax tieqpa siekta. Ispjegat li matul il-karriera tagħha rat id-Dipartiment tal-Kardjoloġija jiżviluppa b'mod kontinwu u fakret kif fil-perjodu tal-festi l-operazzjonijiet elettivi kienu jifqu kollha qabel, iżda dan inbidel kompletament minħabba d-domanda dejjem tikber fil-kura tal-qalb. Magri wkoll ikkonfermat li l-ebda proċedura elettiva ma twaffqet minħabba xi lif tat-tobba. Anzi qalet li tali professjonisti ħafna drabi jispiċċaw jitilfu l-lif tagħhom għal ġid tal-pazjenti, hekk kif it-tobba kollha fil-Cat Lab huma dedikati għall-pazjenti u jagħmlu sagrifiċċji kbar għal ġid tagħhom.